Theophilus Nwadike li għandu 39 sena ingħata sentenza ta' 8 snin ħabs u multa ta' 25,000 euro wara li wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih Biex Jevita Ġuri. Quddiem l-Imħallef Giovanni Grixti, in-Niġerjan ittella l-qorti mixli li 10 snin ilu kien parti minn kumplott biex jiġi importat u traffikat aktar minn kilo droga eroina. Fil-qorti ħareġ li d-droga kienet se tiġi importata moħbija ġabra għaż-żarbun li kien se jintlibes mill-Ispanjol. L-Ispanjol kellu jgħaddi għaż-żarbun f'Amsterdam u minn hemm qabad it-triq lejn Malta b'1128 gramma eroina li tiswa aktar minn 50,000 euro. Nwadike flimkien ma' persuna oħra kienu arrestati fejn Nwadike instab li kellu fuqu 2,000 euro biex iħallas lill-Ispanjol. 6 persuni ġew immultati ftit inqas minn 12,000 euro wara li nstabu ħatja mill-qorti tal-Maġistrati f'Għawdex tal-isaqu taħt l-effett tal-alkoħol. Persuna minnhom instab ħati wkoll li ma kellux polza tal-assigurazzjoni u li kellu liċenzja ta' traffiku sospiża għal sena. Dawn il-persuni ttellaw l-qorti wara li twettqu rondi mill-Pulizija ta' Traffiku ta' Għawdex. Fil-fatt, numru ta' persuni oħra se jkunu akkużati fit-tribunal dwar kontravenzjonijiet varji. Kumplott tinstema l-inkjesta pubblika fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizja fejn xehed id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Fejn. Fil-qorti hu insista li m'huwiex infurmat dwar l-ebda laqgħa li attendew għaliha ċirku żgħir ta' nies kif kien imsemmi f'seduti preċedenti.